Imbżon ta' tik iktar kultura. Hekk naqra sens t'identità fil-lokalitajiet tagħna. Ftit iktar sens ta' komunità. Mela ma jmissuhomx jużaw dawl li ma jaħlix fil-ġonna u fit-toroq. Almenu fil-bini tal-Kunsill. Li kien għalija il-ftit spazji pubbliċi li baqa' għandhom jibqgħu pubbliċi. U billi jkun hemm ftit iktar siġar Maltin għaddel. Xejxej jittaffa l-impatt tat-traffiku. Titlif xil-vot. Użah. Għati l-wan l-alternativa. Kellhom bżonn it-toroq u l-bankini jagħmluhom darba u tajba. Importanti sens ta' komunità bej residenti. Niġġeneraw ix-xogħol fil-lokal stess. Xogħol li huwa taġġid għall-ambjent u mhux ta' ħsara lih. U skużi, kif trid tirkeb rota bil-periklu li hawn? Għażrek smassir. Titlifx il-vot. Użah. Għati l-wan l-alternativa. Men li għataw l-lokalitajiet minar librerija jew ċentru tal-komunità? Użaza fejt ridhom imorru. Kieku jien il-bringing sites xummiema nżommhom u għalla ħares minn iħammeġ. U isma' bejn stabbiliment kummerċjali u residenti hemm bżonn li jkun hemm xi ftehim. Forsi ngħixu aktar fil-paġi. Titlifx il-vot. Użah. Għati l-wan l-alternativa.